Il-proċess tal-elezzjonijiet każwali tul il-jum ta' tlieta ħaħin iżjed mis-soltu hekk kif kellhom isiru 3 recounts fir-raba' distrett. Dan minħabba li fir-raba' qatt il-kandidati Stefan Buontempo u Andy Ellul ġabu l-istess ammont ta' voti, preċiżament 1243 vot kull wieħed. F'dan id-dawl hija deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali li terġa' titlob recount biex jekk ikun hemm xi żbalji jiġu arranġati. Iżda wara r-recount li talbet il-Kummissjoni Elettorali kellhom isiru żewġ recounts oħra. Kif jispjega l-kap tal-Uffiċċju Elettorali Louis Gatt? Wara dar recount instab illi kien hemm distak ta' żewġ voti. Wara dar riżultat mbagħad kandidat minnhom raġa' talab il-recount ieħor. Wara dak ir-recount instab li kemm differenza ta' vot, ġifier distak ġie ta' vot. Raġa' sar recount ieħor ovvjament ġie konfermat allura it-tielet recount. Ir-recount wieħed intalab ukoll mill-kandidati fit-12 distrett hekk kif kien hemm differenza żgħira ta' voti bejn Clayton Bartolo u Deborah Xkembri. L-att tal-voti fis-7 distretti beda f'ħinijiet differenti dan sabiex ma jkunx hemm iċ-ċans li kandidat jiġi elett minn żewġ distretti fl-istess ħin. Daqstant il-liġi tippermetti illi meta jkollok dawn iċ-ċirkostanzi ikun hemm polza sabiex tintażel li ma distrett ħajintat l-ewwel u li ma distrett ħajintat it-tieni jew it-tielet. Illum kellna ċirkostanza fejn kellna 3 distretti wara xulxin li ma setawx jintaddu flimkien. Kellna l-ewwel intatt it-tieni distrett, mbagħad intatt ir-raba' distrett, mbagħad intatt il-5 distrett. F'dan il-proċess ma jinfetħux il-voti kollha tad-distrett iżda l-voti biss ta' dawk li jkunu ċedew is-siġġu. U minn dak il-pakkett ta' kwota jaraw il-preferenzi minnu fuq liema kandidati ħatmur dik il-preferenza dawk il-kandidati li jkunu tefgħu in-nomina l-elezzjoni każwali. U ovvjament mbagħad dik il-persuna li jġib sa nofs il-kwota oriġinali ta' dak il-pakkett ikun dikjarat elett. Gatt jgħid li l-karti tal-vot issa jinqaflu taħt sorveljanza taż-żewġ partiti sa elezzjoni ġenerali oħra. Dan isir ħalli f'eventwalità li trid issir elezzjoni każwali oħra matul il-leġislatura din tkun tista' ssir b'mod trasparenti u mingħajr ebda dubji.